Meta jitkellem dwar il-finanzi, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien jieħu id-direzzjoni li jagħtuh il-Google Group ta' Tonio Fenech. Dan ħareġ minn emails ġodda tal-Finance Shadow Group ta' Tonio Fenech żvelati mit-torċa. F'diskussjoni dwar il-pożizzjoni li kienet se tieħu l-Oppożizzjoni dwar ir-rapport tal-Aġenzija Internazzjonali Moody's lura f'Ottubru tal-2013 li kien tejjeb ir-rating tal-finanzi ta' pajjiżna għal wieħed stabbli, l-artikolista nazzjonalista Lawrence Zammit kien konfidenti li Simon Busuttil se juża l-istess raġunament tal-Google Group. Raġunament li ħareġ bih Keith Zara, manager fid-Dipartiment tal-Komunikazzjoni tal-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji li qabel miegħu l-istess Lawrence Zammit u li fuqha tfasslet l-istqarrija uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. B'reazzjoni għal dan ir-rapport, id-Deputat Nazzjonalista Tonio Fenech wera x'verament jaħseb dwar l-andament finanzjarju tal-pajjiż, tant li kiteb "A positive one for this government". Dan ifisser li minkejja li fl-istess email talab li l-grupp idawwar ir-rapport minn perspettiva negattiva sabiex jiskredita l-qabża pożittiva tal-gvern, Fenech ammetta li l-finanzi tal-pajjiż sejrin għall-aħjar. L-abbozz ta' rapport sensittiv li l-Aġenzija ta' Moody's kienet għadha lanqas biss ippubblikat dwar Malta wasal f'idejn Tonio Fenech permezz tal-ġurnalist Ivan Camilleri, dan permezz tal-grupp ta' spjunaġġ. Skont il-proċedura, dan l-abbozz ikun f'idejn is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi u d-Deputat Gvernatur tal-Bank Ċentrali, iżda b'xi mod kien fil-possess Ivan Camilleri. F'email mibgħuta bir-rapport lil Tonio Fenech, Ivan Camilleri avżah li d-dokument kien sensittiv u li kien għalih biss. Iktar minn hekk fit-tmiem tal-email tela avviż awtomatiku mill-Google Group li juri li Ivan Camilleri, li suppost huwa ġurnalist indipendenti, huwa proprju membru tal-grupp ta' spjunaġġ ta' Tonio Fenech.